Il-bidu tar-Rebbiegħa f'pajjiżna Patta Għax-Xitwa Xitwi Xott li kellna. Dan ħareġ fi stqarrija mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta hekk kif l-ammont tax-xita li tkejlet f'Marzu huwa ħafna aktar minn kemm niżlet xita fl-ewwel xahrejn tas-sena. Ċertament li din ix-xita intlaqet tajjeb partikolarment mill-bdiewa. Dan għaliex għatet l-għatx tal-uċuħ tar-raba. Matul ix-xahar ta' Marzu niżlet aktar xita mix-xahar ta' Jannar u x-xahar ta' Frar flimkien. L-aktar jum imxarrab kien dak ta' 30 ta' Marzu fejn tħejjel 11.6 mm ta' xita f'24 siegħa. Il-25 jum ta' Marzu ġab miegħu l-ewwel rat tas-sena, kważi 3 xhur wara li rjat l-aħħar fit-30 ta' Diċembru tal-2019. F'dan il-jum f'Marzu ix-xemx ma ħarġet xejn u tkejlet l-aktar bufura riħ qawwija tax-xahar. Fit-tielet xahar ta' din is-sena ix-xemx damet tiżreġ ferm inqas hekk kif ġiet imkejla kważi 25 siegħa inqas mix-xhur l-oħra. Intant it-temperatura tal-arja varjat bejn minimu ta' 8.8 gradi Celsius u massimu ta' 22.2 grad Celsius. Bil-medja tal-ogħla temperatura kienet dik ta' 17.4 gradi Celsius u l-medja tal-aktar temperatura baxxa kienet dik ta' 11.3 gradi Celsius. Fil-waqt li t-temperatura tal-baħar kienet grad iktar ogħla minn norma, kif ukoll il-veloċità medja tar-riħ kienet aktar għolja minn norma klimatika. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.